Mill-linti ta' fidi aħna stess it-tbatija inħarsu lejha bħala misteru. Misteru ma jfissirx biss xi ħaġa li ma tistax tifhem. Alina tfisser ukoll li r-realtà bħal tbatija li fija nifisja hija negattiva u bla sens tista' li bniedem isserwieħ biex jgħaddi minn esperjenza li tgħinu jikber. Fil-ħajja hemm imbagħad tbatija li tiġi bla ma nafu minn ġiet. Dik tfixkilna u tħawwadna u rridu noqogħdu ħafna attenti kif nitkellmu dwarha. Ġesu stess fil-Vanġelu meta staqsew quddiem l-imwiela tagħha minn dineb jekk huxu jew il-ġenituri tiegħu ċanfarhom u korreġihom. Sikwiet nibqgħu nirrepetu dejat li ma jagħmlux sens u li jfixklu aktar milli jgħinu. Alla ma jibgħax mard, ma jibgħax kastigi għax xi ħadd ġralu xi ħaġa u ma rridux naħsbu li dik ir-riżultat ta' xi ħaġa ħażina li jkun għamel. Aħjar f'ċerti sitwazzjonijiet nisktu milli ngħidu ħmerijiet li jweġġgħu iktar. Hemm imbagħad dik it-tbatija li nġibu aħna stess bidejna meta nidħlu f'vizzji li jkaxkruna u jisirqulna kull libertà. U hemmhekk ngħaddu minn kalvarju aħna u ngħaddu lil dawk ta' madwarna. Din it-tbatija li hi konsegwenza ta' għażli żbaljati, importanti li konna aktar erf u għaqal biex nevitawha. Tkun xi tkun is-sitwazzjoni li jużguru li hemm bżonn moralment inkunu aktar b'saħħitna biex bil-persuna tagħna inkunu nies li kapaċi nispiraw tagħha. Nies li nafu x'inhi empatija, nies kapaċi nisimgħu u tisma' hawnhekk ma jfissirx biss li tisma' lil dak li jkun jitkellem, imma tisma' bis-serjetà b'mod li tkun kapaċi tieqaf ma' dak li jkun u ssostnih fit-tbatija li taf tkun mixja twila li titlob minna li nakkumpanjaw lil ħadd ieħor. Wonderful cross in your power.